F'diskors il-ħadd filgħodu l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista David Casa qal li se jkompli jaħdem fil-Parlament Ewropew biex lil pajjiżna jieħdu lura kif kien taħt Gvern Nazzjonalista. Dan għaliex skontu huwa qed jagħmel ħiltu biex jerġa' jagħti l-istampa li pajjiżna kellu qabel. Qegħdin nagħmlu ħilitna kollha biex il-Malta nerġaw intuha l-istampa li kellha qabel. F'attività politika fil-Gazin Nazzjonalista tal-Mosta, il-Partit Nazzjonalista permezz ta' David Casa kompla jgħid li pajjiżna huwa marid u għandu bżonn nifieq. Irrid illi Malta tkun pajjiż illi kapaċi jfieq. David Casa rrepeta dak li kien qal waqt il-kampanja elettorali fiż-Żurrieq hekk kif hawnhekk tenna li Malta hija marida. Marda li għandu pajjiżna mhux se tkun faċli ħbib tiegħi illi noħorġu minna din il-marda jekk jaqpa' il-Gvern tal-Partit Laburista fil-Gvern. Waqt l-attività fil-Mosta kompla ma dak li qal David Casa il-kap nazzjonalista Bernard Grech. Jekk ma nagħmlux hekk, dan il-pajjiż ma jfiqx. Dak li qal Grech il-ħadd kompla ma dak li kien qal f'Birkirkara waqt il-kampanja elettorali meta qal li l-Papa iktar għandu bżonn jiġi Malta jekk il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni għaliex skontu it-tabib irid imur fejn hemm bżonn fejqan. Intaqbel li l-Papa m'għandux jiġi Malta f'da żmien? Le, ma naqbilx, naħseb, anzi, jekk jerbaħ il-Labor iktar għandu bżonn jiġi f'dal-pajjiż. Hekk naħseb jien. Aħna nemmnu li t-tabib jiġi meta jkun hemm bżonn għax għandu bżonn il-pazjent, mhux hekk? Fil-Mosta l-kap nazzjonalista sellem lil ħu l-President tal-Aqda Repubblika Carola Aquilina. Karol huwa wieħed mill-kolonni importanti ta' dan il-partit. Dan apparti li beda jgħid li l-Partit Nazzjonalista biss huwa tajjeb għal Malta. Għaliex aħna partit ta' dan in-nazzjon, għaliex aħna partit nazzjonalista.